Le. Ftit tal-ġranet ilu konna minna anke stħarriġ u aħna ovvjament għaddin f'kuntatt kontinwu mal-membri tagħna. Ġifieri għandna kuntatt ma' membri, ma' ġenituri. Ma nistgħux ninsaw il-ġenituri. L-edukaturi hemm barra inkwetati ħafna u jafu illi l-protokolli li ġew preżentati l-bieraħ huwa inevitabbli illi it-tixrid tal-COVID-19 ħajkun ovvjament fattur illi ħajntaqgħu magħhom fil-ġimgħat u fix-xhur li ġejjin. Kliem Graham Sansone, Chairman Eżekuttiv tal-Union tal-Edukaturi Professjonisti, meta mistoqsi jekk mhix komdi jgħalmu bil-protokolli li nħarġu l-erba'. Waqt konferenza tal-aħbarijiet il-UPE saħqet li d-dokument jinkludi diversi diskrepanzi bejn il-protokolli u dak li ntqal fl-laqgħa li saret aktar kmieni din il-ġimgħa fl-uffiċċju tal-Prim Ministru li għaliha kienet preżenti l-UPE. Il-Union uriet id-diżappunt tal-fatt li d-dokument ma kienx muri l-istess Union qabel ma nħareġ pubblikament. Il-UPE ma taqbilx mal-ftuħ tal-iskejjel b'mod li jista' jpoġġi s-saħħa tal-edukaturi u tat-tfal f'riskju u stqarret biċ-ċar li jekk il-Gvern jirrifjuta li jipproteġi lil kulħadd, il-UPE mistennija tieħu pożizzjoni ċara sabiex tissalvagwardja saħħet kulħadd. Waqt l-istess konferenza Graham Sansone stqar li hemm diversi kwistjonijiet li jinkwetaw lil din l-Union fost l-oħrajn il-problemi relatati ma' tfal li jaslu l-iskola ferm qabel il-ħin, problemi relatati ma' trasport kif ukoll it-tfal vulnerabbli. Ħankunu ċerti li ħanamlu minn kollox u dak kollu li possibbli li tagħtina l-liġi biex nissalvagwardjaw is-saħħa u s-sigurtà ta' dawn in-nies. Mistoqsija jekk possibbli jinżammu l-famuzi bubbles, Sansone stqar li dan huwa impossibbli. Dawn il-famuzi bubbles li qed jissemmew kemm hu possibbli li jinżammu? Le, ufhem, huwa diffiċli ħafna, kważi nista' ngħid u nażżel ngħid li hija impossibbli li jinżammu. U stqar li fis-sigħat li ġejjin il-UPE ser tkun qed tieħu azzjoni. Ħatibgħat ittra il-Segretarju Permanenti fejn ħatagħmel tilwima industrijali fej permess tagħha nkunu rridu niddiskutu u naraw naqra dawn il-każijiet li għadni kif semmejt. Il-Union qed tittama li matul il-ġimgħat li ġejjin jirbaħ is-sens komun dan għaliex il-linji gwida li nħarġu l-erba' mhumiex realistiċi.